Kelli rapport kbir miegħu, mhux personali, imma kienu li kien jgħaddi l-informazzjoni lil Jorgen Fenech. Melvin Teuma, il-middleman fl-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, kien qed jitkellem fl-ewwel xhieda li ta' minn mindu weġġa lilu nnifsu f'daru stess. Il-persuna li kellu rapport kbir magħha ħadd għajr Keith Schembri, l-ex Chief of Staff tal-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Fraġli u b'vuċi maħnuqa bil-ħsara li jagħmel il-kordi vokali tiegħu, Teuma kien qed jixhed fil-kumpilazzjoni tal-evidenza kontra 3 irġiel akkużati bl-assassinju, l-aħwa Alfredo George De Giorgio u Vince Muscat. Tul ix-xhieda tal-erba' Teuma għal darb'oħra qal li hu kien jaħseb li Keith Schembri kien imdeffes fl-assassinju, iżda li dan ma setax jgħidu taħt ġurament. U qal ukoll li kien jemmen li peress li Schembri tant kien raġel importanti u peress li kien biċċa waħda ma' Jorgen Fenech qatt ma kienu se jinqabdu. Jumejn wara l-arresti ta' 3 irġiel infetħet il-famuża WhatsApp chat mill-ex Prim Ministru Joseph Muscat li fiha ddaħħal propju lil Keith Schembri u lil Jorgen Fenech u li aktar kmieni din il-ġimgħa mart l-ex Prim Ministru qalet li ma taf xejn dwarha. Inti kont taf bil-WhatsApp chat li kien fetaħ Dr. Muscat. Tħoġ dawk l-affarijiet, skużani ta' grazzi. Ma tixtieqx twieġeb jiġifieri? Le, ma nidħolx dawk l-affarijiet. Jiena dan l-affarijiet inħalli l-affarijiet jieħdu il-pass tagħhom bil-qorati u bl-affarijiet kif suppost. Intant waqt il-kontroeżami tal-avukat Jason Azzopardi, Teuma rrakkonta kif darba fost l-oħrajn Jorgen Fenech kien taħ biċċa laħam kbira u li kif telaq minn mal-imprenditur, il-middleman ċempel l-sieħba tiegħu u qalilha li kien se jarmija għax kien qed jibża li Fenech kien se jipprova jivvelenaħ. Jumejn wara, għal Teuma, Jorgen Fenech kien qallu li kien jaf eżatt x'kien għamel bil-laħam. B'Teuma jistaqsi min seta' qal lil Fenech. Minnaħa tiegħu l-avukat ta' Vince Muscat staqsa lil Teuma jekk qatt kellu relazzjoni sesswali ma' Edwin Brincat, magħruf bħala il-ġojja. Bil-middleman jieħu pawża ta' ftit sekondi qabel iwieġeb fin-negattiv. Il-kumpilazzjoni quddiem il-Maġistrat Claire Staffraġ Zammit tkompli nhar il-ġimgħa fis-satejn.